Brabta mal-każ fejn ħaddiema kienu sfurzati jiffirmaw dikjarazzjoni falsa biex jagħtu xtur id-deputat Toni Bezzina, l-istess Bezzina qal li m'għamel xejn ħażin. Iżda l-istess Bezzina irrifjuta stedina biex it-tlieta filgħaxija jieħu sehem f'intervista fil-programm S41 biex jispjega l-pożizzjoni tiegħu dwar is-suġġett. Bezzina rifjuta l-istedina billi qal li dwar dan il-każ kien għamel xi libelli u għalhekk ma rridx jippreġudika il-każ quddiem il-qorti. Min meta Bezzina għamel il-libelli ħarġu dettalji ġodda fosthom il-kontenut ta' investigazzjoni li nżammet moħbija. Fil-fatt kien minn din l-investigazzjoni żvelata l-ħadd li kien hemm konferma li Bezzina ġiel ħaddiema jiffirmaw dikjarazzjoni falsa. Dwar dan il-każ issa reaġixxa wkoll il-Partit Laburista li qal li Simon Busuttil għandu jieħu azzjoni dwar Toni Bezzina. Fis-tqarrija ntqal li l-każ velat fl-aħħar jiem huwa wieħed serju ħafna li jitlob għall-azzjoni minn Busuttil. Il-Partit Laburista fakkar kif din id-dikjarazzjoni falsa kienet immirata biex tingħata l-impressjoni li x-xogħol li jagħmlu l-ħaddiema tal-Gvern fil-każi Nazzjonalista taż-żurriq sar minn jeddhom, meta dan fil-fatt ma kienx il-każ. Il-Partit Laburista fakkar kif Toni Bezzina dejjem gawda mill-fiduċja assoluta ta' Simon Busuttil. U l-amministrazzjoni preċedenti li minna kien jagħmel parti ċentrali l-istess Busuttil ħbiet din l-investigazzjoni. Dan biex il-Partit Toni Bezzina tala jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Il-Partit Laburista insista li fuq deputat fix-Shadow Cabinet tiegħu li ġiel lil min jagħmel dikjarazzjoni falsa, Simon Busuttil ma jistax jibqa' b'fommu magħluq. Tenna li l-bidla f'partit politiku ma ssirx sempliċiment biċ-ċaqliq ta' deputati minn dekasser u għal ieħor, iżda ssir billi turi li hemm attitudni favuri l-politika nadifa u kontra l-abbużi. Għalhekk jekk irid ikun kredibbli, il-Kap Nazzjonalista għandu jieħu azzjoni.